Merħba tfal, nilqakom. Nispera li tinsabu tajbin. Illum serrin naqraw l-ewwel kapitlu mill-ktieb Il-Misteru tal-Oġol tad-Deheb li huwa miktub minn Ruth Friendon. Ew l-ewwel naraw il-ħarsetta. Pija hi orfni li tħossha warba minn kulħadd. Flimkien ma kuġin huwa Sandro tifel imċert ħafna minnu nnifsu, tiskopri passax sigrit li joħodhom mid-dar ta' nannithom sal-labrint misterjuż taħt l-art. Qabel ma jitlu fil-labrint isibu ruħhom f'kantina stramba. Isiru jafu bil-leġenda lokali dwar l-oġol tad-Deheb li tirrakkonta kif dan it-teżor li hu msemmi fil-Bibja u moħbi fil-gżejjer tagħna. Imbagħad isibu mappa tat-teżor. Sadattant in-nozzidu tagħhom ikun qed jagħmel minn kollox biex waqqafhom. Tul l-avventura tagħhom Pija u Sandro mhux biex jiffaċċjaw diversi perikli u forsi anke fantażmi. Imma jiskopru wkoll sigriet antik tal-familja li jista' jbiddel ħajjet kulħadd. Mela, ejjew nibdew naqraw. L-ewwel kapitlu jismu Il-Passat Inbiegħed. Malta 1947. Fanal wieħed. Imbagħad tnejn, tlieta, erba'. Għalliema grupp ta' studenti ta' xahar snin bl-uniformi tal-iskola daħlu josploraw labrint taħt l-art. Imxew f'passaġġi mdawlin b'xemat impoġġija fi xquq tal-blat. Sa fl-aħħar l-għalliema għamlet sinjal biex it-tfal jifqu jinġabru madwara. Tfal skont leġenda antika dawn il-passaġġi taħt l-art jiffurmaw parti minn labrint sigriet li jibqgħaddej taħt il-gżejjer Maltin kollha, bdiet tgħid hekk kif ħarset madwara biex tara jekk l-istudenti kienu x'attenti għall-klima. Ma kellix għalfejn tinkwieta xux it-tfal kienu mhux hawnlin bl-eċitament. Dan ifisser li tridu toqgħodu attenti li ma tintilfux u għalhekk importanti li tibqgħu mal-grupp spjegat hekk kif komplit biżjara bit-tfal mexjin flinja warajha. Il-labrint kien isaħrek. Biqtar tal-ilma neżlin mis-saqaf, bil-ħitan jixelu jgħleqqu b'mod kważi tas-seħer, b'dellijiet jisfnu hekk kif il-fanali kienu qed jixxenglu mal-passi kurjużi tal-grupp. Kulħadd kien moħħuf ta' madwaru. Anzi biex inkunu aktar preċiżi, kulħadd ħlief tifel li waqa' lura sa ma spiċċa nfiret mill-grupp. Tlieta, sitta tużżana, żewġ tużżani passi wara, it-tifel kienet iduru jaqgħod il-bot il-bot mill-kumplament ta' sħabu. Fl-aħħar niżel il-basket li kellu mal-art fetħu u minnu ħareġ mappa. Studja għal ftit ħin qabel ma rħila pass deċiż jimxi mal-passaġġi twal. Imdalmin, silenzjużi, misterjużi. Ma nkwetax dwar l-għalliema u tfal l-oħra. Ma ħarix madwaru biex jammira l-post affaxxinanti li kien jinsab fih. Lanqas induna li kien nesa l-basket tiegħu mal-art. Għat-tifel dak li ħin kull ma kien jeżisti kien dak is-salib fuq il-mappa. Biss. U bekk wasalna fit-tmiem tal-ewwel kapitlu. U issa ħansaqsikom xi mistoqsijiet dwar il-kapitlu li għadna kemm qrajna. Fejn marru t-tfal tal-iskola flimkien mal-għalliema? Iddiskrivu kif kien il-labrint. X'taħsbu li kien ifisser is-salib ta' fuq il-mappa? Taħsbu li t-tifel se jirnexxielu jasal sas-salib? X'taħsbu li ħajsib hemm? Kif taħsbu li se tħossha l-għalliema x'in tinduna li t-tifel m'għadux magħhom? Kieku kontu fl-istorja, kontu tagħmlu bħat-tifel u titilqu minn mal-bqija tal-grupp? Jew kontu tibżgħu tagħmlu hekk? U fl-aħħar, kif taħsbu li se tkompli din l-istorja? Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li ġbitkom din l-istorja. Inselmilkom u narakom darb'oħra.